Informazzjoni li NetNews kiseb minant il-pulizija Turi li xar wara liħor isser mir-rabat u l-irħula tal-madwar qiegħed jiżdied. Waqt li f'Jannar il-pulizija marċifiet l-ebda rapport ta' serq jew attentati ta' serq, fifrar kien hemm żewġ attentati mir-rabat u l-imdina. Dawn il-każi telgħu għal seba matul ix-xahar li għadda e kif il-pulizija kellha rapport ta' serqa minn post mhux abitat ġewwa ħaddingli li jifforma parti mid-distrett tar-Rabat kif ukoll żewġ rapporti ta' attentati ta' serq u erba' serqiet b'suċċess mir-Rabat. Waqt li l-pulizija għadha mwet qed lebda arrest, NetNews jista' jikkonferma li l-każi ta' attentati ta' serq jew inkella suspetti fuq persuni suspettużi li deru jħufu fl-inħawi kienu ferm aktar madankollu għal raġuni jew oħra. Ħafna għażlu li ma jirrapportawx. Saħansetra huwa maħsub li matul dan ix-xahar l-ammont ta' serq jew attentati mistenni jkun akbar, tant li NetNews irċieva informazzjoni dwar żewġ attentati oħra fl-istess lejl fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet biss. Minn informazzjoni li kompla jirċievi dan l-istazzjon li ilu għall aħħar ġimgħa tissegwi dak li għaddej fl-inħawi, jista' jagħti l-każ li hemm aktar minn persuna waħda jew gruppi differenti li qed iwettqu dawn ir-reati. F'każ minnhom li din id-darba seħħ fl-imtarfa, żewġ persuni li deru ta' età żgħira ippruvaw jisirqu mara waqt li kienu libsin maskri tal-karnival u b'ħudis f'rashom. Dan apparti li fl-inħawi deret ukoll karozza persuni suspettużi josservaw għal ħin twil blok ta' appartamenti fin-Nigret. Għal kuntrarju, persuni li tkellmu magħna fissru raġel ta' statura differenti li deru ħuf fir-Rabat waħdu waqt li libes ħelmet bħalma jużaw is-sewwieqa tal-muturi. Dan ukoll ma jaqbilx mad-deskrizzjoni la ta' dawk li deru fl-imtarfa u lanqas ta' dak li der f'filmati li qed ixandar dan l-istazzjoni.